Sal-aħħar ta' Ottubru ta' din is-sena, id-Dipartiment li jipproċessa l-applikazzjonijiet għal Karta Ewropea tal-Assigurazzjoni tas-Saħħa magħrufa bħala LIHEC diġà ħareġ 13,000 kard aktar minn kemm ħareġ f'sena sħiħa fis-sena ta' qabel il-pandemija. Fil-fatt, minn Jannar sa Ottubru ta' din is-sena inħarġu aktar minn 56,000 IHEC. Tul is-sentejn tal-pandemija fl-2020 u fl-2021 ġew ipproċessati aktar minn 41,000 kard. Fl-2019, meqjusa fost l-aktar snin b'saħħithom għas-settur tat-turiżmu inħarġu aktar minn 84,000 kard. L-IHEC huma l-kards il-blu li wieħed jieħu miegħu meta jsifer f'xi pajjiż fl-Unjoni Ewropea biex ikun kopert f'każ ta' bżonn ta' xi servizz mediku. Fil-binja fejn jiġu proċessati l-applikazzjonijiet għal dawn il-kards, tkellimna ma' Michelle Gallia li tmexxi dan l-uffiċċju. Ma' One News spjegat li l-IHEC tkopri ċittadin Ewropew meta jkun fuq żjara temporanja f'pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea għal dak li jista' jiġri tul dak il-perjodu ta' safar, inkluż meta bniedem ikun qed jistudja barra minn pajjiżu. Il-kura medika trid tingħata fi sptarijiet pubbliċi għaliex il-karta l-blu ma tkoprix is-servizzi li ngħataw fi sptarijiet privati. Tkoprik għabbażi tal-xi kopri lill-ċittadin dak il-pajjiż li tkun mort fih. Jiġifieri, hemm pajjiżi fl-Unjoni Ewropea illi għandhom co-payments. Jiġifieri li meta jmorru l-isptar iridu jħallsu xi ammont ta' flus. F'dak il-każ dak l-individwu jkun irid iħallas dak il-co-payment. Għal din ir-raġuni u ħafna oħrajn huwa importanti li meta bniedem isifer xorta jagħmel assigurazzjoni privata. Ma tistax inti jkollok bżonn li tiġi repatriated lura lejn Malta u tuża dak il-European Health Insurance biex tħallas dak il-kont. Dak il-kont ma jiġix kopert. Ukoll ma tistax tmur ban li tirċievi kura barra minn Malta u tuża il-European Health Insurance Card. L-IHEC tiġġedded kull 5 snin u hemm diversi mezzi kif wieħed japplika għal din il-kard. Biex japplika wieħed jista' juża l-website tagħna jew inkella imur il-kunsill lokali jekk forsi mhux daqshekk iħossu komdu li juża t-teknoloġija, il-kunsilli lokali aħna nikkollaboraw magħhom fis-sens li jkollhom applikazzjonijiet illi tista' tieħu waħda minn hemm timlija u tibatilna bil-posta. Wieħed jista' japplika jew iġedded din il-kard anki permezz tal-app fuq il-mobile MT Health Entitlement li hija disponibbli kemm fuq Apple u anki Android.